11 skola primarja madwar Għawdex u 66 student huma involuti fil-produzzjoni teatrali Annie Kids, produzzjoni internazzjonali liċenzjata minn Broadway illi bħalissa għaddejjin il-provi tagħha. Jien se nkun Annie u vera ferħana li se nkun Annie u l-ewwel darba li se nkanta waħdi quddiem in-nies u se nieħu sehem f'musical u nirreċita nkanta u nisfen kollox flimkien qatt m'għamilta u vera eċitata. L-ewwel ma kontx vera ferħana li ġibt il-karakter Miss Hannigan imma x'in rajt il-script imbagħad I changed my mind disni u kont ferħana li ġibt din il-karattru f'din il-musical. Il-kanzunetti, ir-reċtar u s-sfin ġew malma mill-allima tal-kulleġġ u anke żeba d-dekorazzjonijiet u l-oġġetti kollha li ntużaw fil-musical ġew magħmula minnhom. Il-prinċipal tal-kulleġġ ta' Għawdex Sean Zammit qal li s-sabiħ ta' dan il-proġett huwa li mhux biss qiegħed joffri lit-tfal pjattaforma minn fejn jeżebixxu t-talenti tagħhom illi qal f'ħafna każi jkunu moħbija u allura jiskopruhom, imma qiegħed joffri wkoll tagħlim b'differenza. Tagħlim illi ma jibqax isir biss minn ġewwa l-klassi imma li jżawwaq ġo fih l-aspett teatrali, jiġifieri li wieħed jiddiskuti, li wieħed jaqra bl-Ingliż, bil-Malti, jifhem, jirriċerka u li mbagħad dak kollu jingħaqad fi proġett wieħed biex ikun jista' jsir fi produzzjoni fuq il-palk. Naħseb li dan huwa l-mod il-ġdid ta' kif għandna nibdew inħarsu l-edukazzjoni billi l-edukazzjoni ma tibqax biss ibbażata bell-erba' ħitan tal-klassi fl-istruttura biss tal-iskola imma nibdew nifhmu wkoll illi kull ħaġa illi permezz tagħha ngħidu, nagħmlu u l-azzjonijiet tagħna ta' kuljum matul il-ġurnata kikunu kkoordinati sew, imħadma sew fi pjan jistgħu iwasslu għal valur edukattiv ħafna akbar minn dak li qegħdin nagħtu llum. Il-musical se jittella fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Mejju fl-Oratorju Don Bosco, Raba' ta' Għawdex.